Habib, wasalna biex taraw video ieħor minn tiegħi li nagħmel fuq YouTube. Il-video li għandi għalikom il-lum huwa ċajta li jisima iċ-ċimiterju. Ħelu għadija ħafna ismu. Doris kienek kważi kull jum tmur iċ-ċimiterju fuq il-qabar ta' żewġa. Ħabib tagħha li kien imur segwit fuq il-qabar tommu innota kemm il-darba li meta tkun ħieġa miċ-ċimiterju dejjem timxi blura, jiġifieri meta toħroġ mill-bieb taċ-ċimiterju dara jkun jaħares il-barra minn flok il-ġewwa. U darba alla ilha għaliex toħroġ hekk u Doris weġbitu u qaltlu għax Fred Dee kien jgħidli li tantan dil-warrani sabiħ li kont kapaċi nqajjem il-mejtin u marrix nis-sogra